Il-programm ta' ċittadinanza b'investiment li s'issa ħalla f'pajjiżna iktar minn 300 miljun euro qed jitħaddem bl-ikbar serjetà u mas-sodisfazzjon tal-kriterji tal-Uffiċċju tar-Regolatur tal-programm. Hekk sostna r-regolatur tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment Carm De Gabriele waqt il-programm Pjazza. De Gabriele stqar li fil-qadi ta' dmirijiet tal-Uffiċċju tar-Regolatur jeħtieġ li jduru kemm jista' jkun profili ta' persuni li kisbu ċittadinanza b'dan il-programm. Sabiex dan isir sew hija meħtieġa l-kooperazzjoni ta' Identity Malta li fi kliemu dejjem kienet pronta tipprovdi kull informazzjoni mitluba. L-Identity Malta kull darba tlab xi ħaġa mill-ewwel tawili jekk kienet teħtieġ ċertu xogħol, ħadu l-istituzzjoni tagħhom tawili, però qatt ma rifjutaw l-ebda informazzjoni. Morna u ħadna dak li ridna minn hemmhekk u kull darba li kien xi fuq xi gazzetti, whatever, li testat indikazzjoni li jista' jkun hemm xi ħaġa, aħna eżaminajniha wkoll u rajniha u sodisfatti ġifieri l-affarijiet qegħdin tajjeb. De Gabriele fisser kif żdied in-numru ta' applikazzjonijiet skrutinizzati u rrimarka wkoll kif anki dawk irrifjutati jkunu mistħarġa. Iċċekkjajna wkoll l-istess persentaġġ anzi ftit iżjed ta' dawk in-nies illi ġew rifjutati. Ġifieri ma rajniex biss dak li kien plain sailing u baqa' għaddej, rajna wkoll dak li ġie miżmum, rajna x'inhu raġunijiet. U tieħu l-idea sewwa ta' il-mod ta' kif qegħdin jaħdmu hemmhekk tinduna li min inżamm għaliex inżamm għax oħrajn li għaddu għaddew ma dawn li weħlu fuq xi u tinduna kemm veru huwa proċess. Meta kollu sħafna kemm il-passatur huwa fin biex wieħed jgħaddi u hemmhekk isseraħ ħafna rasek illi De Gabriele spjega li l-analiżi tal-mod kif jitħaddem il-programm isiru wkoll billi jsiru intervisti lill-aġenti li japplikaw għal barranin u dawn ukoll ikunu sodisfatti mill-proċess adottat. Ir-regolatur sostna wkoll li l-investituri għandhom rabta tajba ma' Malta. Rabta ma' Malta qiegħda hemm. Jiġifieri il-fatt li ma jkunx qiegħed hawnhekk daħal rabta ma' Malta u għandhom diversi metodi kif jistaħel rabta ma' Malta. Hemm ħafna mux għedu d-nej l-aġenti kollha l-konti fil-bank. Kollox, anki jum da jkontribwixxu anki fil-klabs ta' Malta. Għedin membri u jħallsu r-mod regolari, mux futbol bis ta' kollox. Anything jħallsu anki dawn bieċet men kontribwixxu mod regolari għadiet volontari. Għaldaqstant mill-analiżi holistika li ssir ta' kuljum, De Gabriele saħaq li bħala regolatur iserraħ moħħu li kemm il-kumpaniji stabiliti internazzjonalment li jużaw Identity Malta biex jeżaminaw l-applikazzjonijiet huma l-aħjar fis-suq, kif ukoll il-programm jitħaddem bl-ikbar trasparenza.